That's it. Holy Mela, wieħed, tnejn, tlieta, tlaqna kbir mulej, tina dak li ħaqna, mis-semma l-isfel kollha midinbin, wittejtinna triqintu spiċċajna mitlufin. Kiefra, fl-istess ħin sabiħa tentazzjoni, jgħini jenta x'ninsab mitfuħ taħt pressjoni. Jis-suġġett tal-iżbal, hekk ġejt maħluq, nixtieq nikdem il-sini u nżomm ħalqi magħluq. Imma l-xej mulej, minix kapaċi, għandi kollox però xorta ma nistax insib il-paċi. Popolarità, namel il-karità, problema naffaċċja kaptan karizma. Bid-don li tajtni, ksibt suċċess, bħalma ta' finti s-suċċess iġib l-istress. Niprofa ma ngergirx, niprofa nsib mezz, imma l-kull ħaġa li nieħu rrid inħallas prezz. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar btief tal-moment ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar btief tal-moment ta' skiet. Tajtni moħ biex naħseb, għajnejn biex nara, widnejn biex nisma, il-sim biex nispara, il-klim li jiġi fl-il-sin, mill-ħsib ta' moħħi inti taf kif jien. Jien bniedem mamul, inkompli ma' kulħadd, pero bħalma tafni int, żgur ma jafni ħadd. Min issa nistħinajt li nsib il-ħina talb, emozjonijiet wara kollox għandi qalb. Int emment fija ngħidlek grazzi ta' dan, la jien nemmen fiki kolli nemmen fix-xitan. Et jgħini nisbalja nitolbok taħfilli minix b'saħħti biżejjed, insemmiħu jidirli int ħloqti tajjeb u aħna qridnieh sakemm neqirduh kollu l-bniedem mhux se jistrieħ. Żbaljajt kemm il-darba u nispiċċa ndur għalik mhux ħanibponta subajja ġieli waħħalt fik. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar btief tal-moment ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħatar btief tal-moment ta' skiet. Meta l-baħar ikun kan kemm il-darba ninsik, meta tgħaddi l-inqas mewġa hemm mill-ewwel naħseb fik, meta ġejt fil-bżonn lilek tlabt, nistaqsi lili nnifsi inta li jassallabt. Ġieli ġejt fid-dubju jekk teżistix, kemm il-darba ħsibt li ma tismanix, gergir ta' xtlabt u ma tajtnix, semmejt ismek fil-batal u ma ħaqnix. Naqa, daqsek f'livell baxx kemm il-darba wetek li ma nerġax, ġieli qastaddi sija u nerġa' nisbalja terġa' teħelin jekk mal-qiegħ ninkalja. Ħalli grazzi missier tal-li tibqa' tismani għax int li biss tista' tiġġudikani ma narakx, imma naf li qiegħed hemm bħal kull talba dinna laqa billi ngħid ammen. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet,